Il-Parlament Malti għadu fil-ħin u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fl-aħħar ġranet insistiet biex sa nhar it-tlieta meta jittieħed il-vot fil-Parlament, il-Gvern ma jibqax iwebbes rasu jilqa' lit tal-ħbiberija u tal-irġulija tal-Oppożizzjoni ħalli ssir mozzjoni waħda dwar l-istat ta' emerġenza fil-klima li tiddikjara b'mod ċar dak li l-poplu qed jistenna mill-parlamentari. Dan kien l-appell tal-Partit Nazzjonalista li ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata il-ġimgħa li għaddiet mill-Viċi Kap għal-ħidma fil-Parlament David Aġus u mill-kelliema tal-Oppożizzjoni Jason Azzopardi u Karl Guder. Dan l-appell ħareġ wara li fil-Parlament il-Partit Laburista mill-Gvern irrifjuta li jiddikjara stat ta' emerġenza tal-klima, dan meta ħa pożizzjoni kontra mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni u appoġġjata minn diversi għaqdiet taż-żgħażagħ u tas-soċjetà ċivili. Madankollu jidher li l-Gvern biddel femtu mill-ġimgħa li għaddiet. Tagħmilha ċara ġatta, aħna naqblu illi l-Parlament għandu jafferma stat ta' emerġenza fuq il-klima għaliex għaw stat ta' emerġenza mondjali fuq il-klima. Il-kriżi fit-tibdil tal-klima hija teddida irreversibbli għal ġejjini ta' tfal u żgħażagħ tagħna u wara li l-Gvern der li kien ser jitlef opportunità biex ikollu miżuri konkreti sabiex jiġġieled bis-serjetà il-kriżi li sa ftit jemilu kienet jirrifjuta li jaffaċċja. Issa il-Ministru José Herrera sejjaħ din il-kriżi stat ta' fatt. Aħna naqblu li għandi dikjerat stat ta' fatt u li rridu nipprioritizzaw l-efforts tagħna biex nimitigaw di. Il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni kienet infaħra minn Nature Trust, BirdLife, Studenti Demokristjani Maltin, Kunsill Studenti Universitarji, Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ, Extinction Rebellion u eluf ta' żgħażagħ li talbu lill parlamentari kollha jirrikonoxxu emerġenza tal-klima u li jittieħdu passi legali biex il-Gvern jintrabad b'miri ċari u speċifiċi għal tnaqqis fil-kriżi tal-emissjonijiet fl-arja.